L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fl-aħħar jiem tneħħew ma' 724 tunellata ta' skart minn żona viċin Pjazza San Nikola f'Ħanżabbar li għal snin twal kienet mitluqa, iżda issa titnadaf mid-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni biex dalwaqt tinbidel fi spazju miftuħ parkeġġi ġodda. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield żar ix-xogħlijiet li għaddejjin li jinkludu tneħħija ta' materjal tal-kostruzzjoni, veġetazzjoni u skart murmi illegalment. L-art pubblika ta' din iż-żona qed tiġi wkoll illivellata. Is-Segretarju Parlamentari qal li qed isiru sforzi kbar biex l-indafa pubblika fil-lokalitajiet tkun mogħtija l-importanza mistħoqqa. Fil-lokalità ta' Ħanżabbar qed noħolqu spazju ġdid miftuħ biex jintuża residenti dan huwa ir-riżultat ta' xogħol li nagħmlu flimkien mal-kunsilli lokali. F'dan il-każ il-Kunsill Lokali ta' Ħanżabbar li qegħdin naħdmu u jridu nippunaħu miegħu għaliex meta naħdmu flimkien bi sforz kollettiv jibroċ il-ġid ta' residenti. Il-pjani tal-Kunsill Lokali huma biex il-qudiem din iż-żona tintuża fl-aħjar interess tar-residenti.